Xogħlijiet ta' kostruzzjoni tefa' ta' ġebla l-bot mill-Isptar Mater Dei kixfu teżori nazzjonali, is-sejbejja ta' qabar puniku u stmat li tħaffer madwar 2300 sena qabel Kristu. Il-ħaddiema li kienu qegħdin ħafru għall-bini ta' parkeġġ għall-ħaddiema ta' Mater Dei iltaqgħu ma' xi ħaġa mhux tas-soltu fodwa minnhom għaliex waqt li kienu qegħdin iħaffru hawnhekk instab qabar puniku magħmul minn 3 kmamar li huwa qabar pjuttost imdaqqas għal dawk iż-żminijiet. Is-sejba tinkludi għadam tal-bnedmin u skutelli tal-irjus, bl-irmiet tagħhom waqt dawk il-perjodi kien jitqiegħed f'buqari u furni tal-fuħar waqt id-difna. Mhux bih fuqhom biex jgħin il-mejtin isibu triq għall-eternità ta' wara l-mewt. U ġo fihom instabu għadam umani, kienu kemm sħaħ, skeletri sħaħ kif ukoll kremazzjonijiet. U fosthom kien hemm ukoll artifacts bħal buqari tal-fuħar, oil lamps u xi grave goods oħra tal-fuħar. L-arkeologa Bernadette Merċieqa Spiteri qalet li fil-qabar li kien jikkonsisti fi 3 kmamar ta' tfin instabu diversi buqari iżgħar li kienu jintlew bl-ikel u bl-ilma, fost artifetti imprezzabbli oħrajn li possibilment se jkomplu jitfgħu dawl fuq il-komunitajiet li kienu jgħixu fiż-żona f'dawk iż-żminijiet. Jidher li kien hawn xi komunità daqsxejn imdaqsa mill-ammont ta' skeletri li ħarġu, jista' jkun li hawn iktar oqbra fil-viċinanzi, jista' jkun kien qabar iżolat, eċċetera. Ovvjament iktar kemm isiru studji iktar insiru nafu fuq il-komunità li kien hawn. Il-perit Edgar Caruana Montalto, deputat kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi qal iż-żona ser tissaqqaf b'aċċess għar riċerkaturi. Il-kmamar ħajjattattaw ma ħajkollhom aċċess għal futur. Ġifieri l-għadam u kollox li kien hemm fil-kmamar ħaduhom l-SCH biex jagħmlu l-investigation tagħhom, ħajjagħmlu xi carbon testing u ħajjagħmlu ċertu investigations u ovvjament imbagħad ix-xogħol min-naħa tagħna ħadd tkompli biex jitkompla l-karpet. Il-komunitajiet puniċi kienu jgħixu f'Malta madwar 2300 sena ilu, b'diversi fdalijiet ta' binijiet u oqbra puniċi jinstabu wkoll f'siti bħal Marsa Xlokk u fir-Rabat.